Signorja wek tibda diklija il-tmin t tal-program, t-ġrija u fallin istawna id-wek li huwa il programm t finali għal-zwimel tal-klassi bronza wek dan il-kampjonat organizzata l jom wek għanna -ah 11 il-parteġipant bin numru 1 Galaxy Dazzur 2, Aita Dovjuker bil-numru 3 Fortuna de Kud, Erba Fast Lulu bil-numru 5 Confli, 6 Foxtrot Maybe, 7 Hegoa Smart, bil-numru 8 Harry. Kane bil-numru 10, ma tinsibu l-Eclair Winner, 11 Prediction bil-numru 12, Gladiator Flower, 2140 metru għal-din il-finali għawek għal-dawni għal-klassi bronz, bidu uffiċjali minissa għawek bidu tajjeb għal-parteċipanti kolla fost l-aktar veloċi għanna l-konfli għaktar il-ġawa minnu ħajta Dovju Kerr Mek li għal-Charles Kamilleri għati prova il-lead u il-rej il-Mek fl-ewel fazla tiġri naħta barra barataħħa pero jibda tajjeb u kol Foxtrot mejbili min minn nofs il-qatta xilu imur u jihul kman ta' din it-tiġrija wek flimkien ma' dak li huwa Marko De Bono u Marko De Bono mela nistaħam Foxtrot maybe sape jinsab mela fuq u d minn ħajta dovju kor ma' naħda barra jasal veloċi jammek attak f'din l-ewel fazi ta' din il-tiġrija minn dak li huwa il bil numru seba wek kanna ideba id-deba ħego għasmart li jirne xila flimkien ma' ġezmar għafa jemmek t-mur u tiħu l ta' din il-tiġrija jemmek u maybe un bat, l oħrajn edin jamlu pressjoni għawek, kif din il-fazi ta' t Redent Magro per mesta Gladia Terflawel, edi prova il-laħħa ma dawn ta' u dim rasim bras emmek ma dik li jja Smart wara għandu l-prediction ta' Jonathan Farruġa, un Mekana emmek għanna l-fox maybe insab jinsab fil-raba pozizjoni, dawn is bimma l-segwit un minn Mario Fenek emmek per mezz ta' fast lulu illi mannaħa ta' ġewa tijaw għandu il fortuna deku anke kif fuq qudiem jinfetħu nistgħu ngħidu hekk dawk li huma l-ostilitajiet għandna lil ħegħu asmar dejjem taħt pressjoni minn dak li huwa il-żimel Gladiator Flower li issaqet ikompli bil-pressjoni tiegħu warahom prediction dejjem isegwi flimkien ma' ajta dövju kor hemmhekk iż ta' wara dar il-leaders minn naħat ta' wara beda l-attakk Eckler winner tlieta fuq in-naħa ta' barra ta' salvu vella kif dejjem jagħmel nistgħu ngħidu hekk beda inaqar id-distakk li għandu minn dawk ta' qudiem ma' naħat Però ta' u d-dim, hego għasmar nistaw najdu għek issa Tara li naqas il dekliwa li isprint il-sprint ta' Gladiator Flower biex issa ċeda xiftit l-attak fuqa għeti kompliti l Ekler winner emmek erba u ħamsa fuq il ta' barra u għek fil-dritt tal faċċata issa jasal ma' hego smart emmek debba il-għalat ħafna attakki tu triq biex bek nistaw najdu għek kolla diffikulta biex ti rispondi emmek. Pero ekler winner jtħol diffikulta salvu vella emmek jkolli abbanduna din it Sfortunat immensa ħalli l-spazzu negozju għamek għalli dik li għajta dovju li li jistakuneti laħarġet minn wara għego għasmart fortuna di kud għet jissib li spazju għalli naħata ġewa Mekut u t-prova ta' vanza u għol minn naħata pero għajta dovju kur u ċals kamilerja għek jinsabu fil-vantaċ minn għego għasmart konfli li ġej saħtu u għol fl-axar metri minn fortuna di kud għajta dovju kur għek pero t-insab fuq u dim għajta dovju kur minn konfli għajta dovju u konfli għek fl-axar metri. kamilleri roħroċa biħe, permesta għajta devjokor, Għajta de jokor minn konfli u ego għasmart iż-zomi t pozizjoni. il raba post tal-Galaxy d-Azura għek, il-rebħa mill-izba. Għajta def jokor nisan għek triq tajba il-li ta' ċals kamilleri tulli triq kolla. Dejjem għara dar il-leader ego għasmart il-li minna hataxa. Kella il-sofri ħafna takki specialment dak ta' Gladiator Flower tulli triq kolla. Emmek irne xira toħroċ fl ħart 300 metru minn għara dar il-leader ego għasmart. U um, bisprint finali mill-izba għat tin i-emmek għajta devjukur nof-stul il-vantax taħħa finalment minn dak li juwa konfli e għas-smart iż-zommi t pozizjoni b-raba posti jihdu galaxy